It-tlieta filgħodu fix-xara, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar ir-roadmap tal-Partit Laburista għall-Gżira ta' Għawdex. Gvern ġdid iniedi framework speċjali għall-investiment f'Għawdex konformi mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Dan fl-istess ħin li Għawdex ikompli assorbi fondi tal-Unjoni Ewropea li jkunu ogħla minn dawk allokati llum. Ħaddiema Għawdxin impjegati mas-settur pubbliku f'Malta ikollhom l-opportunità li jażlu li jmorru jaħdmu f'Għawdex ukoll mas-settur pubbliku. Il-Partit Laburista qed jipproponi wkoll inċentivi maħsuba biex joħolqu x-xogħol f'Għawdex. Jinħoloq startup tax credit ta' 50,000 euro jew 25% tal-ammont investit u magħhom il-pagi tal-ħaddiema fuq l-ewwel sentejn ta' operat li jistgħu jintużaw fuq perjodu ta' 4 snin. Fl-istess ħin negozjanti Għawdxin li jimpjegaw ħaddiema ġodda fuq kuntratt indefinit jew ta' aktar minn 3 snin jingħataw rifużjoni ta' 5,000 euro fuq kull paga ta' ħaddiem ġdid b'dawn il-kundizzjonijiet. Mill-lat ta' infrastruttura. Gvern ġdid ikompli bl-istudji neċessarji fuq il-possibilità ta' link permanenti bejn Malta u Għawdex. Permezz ta' Public Service Obligation jinħoloq servizz maġġel tat trasport bejn Għawdex u l-viċinanzi tal-Belt Valletta, servizz li minnu jibbenefikaw ma' 3,000 ħaddiema u studenti Għawdxin. Tiġi eżaminata l-possibilità ta' servizz ta' helikopter bejn Malta u Għawdex. Fl-istess waqt jiddaħħlu skemi ta' passaġġi bl-irħis bejn iż-żewġ gżejjer permezz tal-GoZo Channel għal min jagħmel perjodu minimu f'Għawdex. Gvern ġdid jinvesti fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Jiddaħħal servizz ta' kimoterapija f'Għawdex. Tiġi esplorata l-possibilità li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jintuża bħala bażi istituzzjonali edukattiva fil-qasam tal-mediċina. Bħala proġetti kapitali, Gvern ġdid jara li tiġi żviluppata faċilità ta' Cruise Liner Terminal. Jiġi irranġat il-villaġġ ta' Snajja ta' Dbiegi. Fl-istess waqt ikun identifikat sit għal park tal-intrapriża żgħira f'Għawdex. Isir upgrading ta' istituzzjonijiet bħal qorti fejn anki jinħatar imħallef għal qorti ta' Għawdex. Dan waqt li jittejbu l-faċilitajiet sportivi f'Għawdex. Ikun hemm inizjattivi fil-qasam tad-diving u snajja tradizzjonali f'Għawdex u jitkompla il-proġett Eco Għawdex. Gvern ġdid jara li seduti tal-MEPA dwar żviluppi f'Għawdex jinstemaw f'Għawdex stess. Jinħolqu inċentivi għall-istudenti Għawdxin li jikru Malta. Jiżdiedu wkoll il-korsijiet ta' studju f'Għawdex u fejn ikun possibbli l-eżamijiet isiru f'Għawdex. Gvern ġdid isaħħaħ is-servizz ta' Childcare Center b'xejn f'Għawdex u tinfetaħ residenza komunitarja għall-anzjani f'Għawdex. Gvern ġdid jassigura wkoll id-drittijiet ta' Għawdex kif stipulat fit-Trattat ta' Sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea jiġu rispettati waqt li jiftaħ uffiċċju rappreżentattiv għal Għawdex f'Dar Malta fi Brussell.